Il pacemaquam, as is aqua maltin, nsara, kristjani, u as is la kolla li jintom tejxu f'pajjiżna, nixtieq nagħmilkom dan video qasir biex nieħu l-opportunità biex fi żmien tant sabiħ bħal dan nawguralkom miliet mimli għena, paċi, rizq, saħħa u abbondanza ta' mħabba. Jina passa Gordon Joe Manche u nixtieq nsellem il-kollha li ta' spiss issegwu sew fuq il-paġna tiegħi Gordon Joe Manche u daw kollha li ssegwu wkoll minn fuq il-paġna ta' River of Love Christian Fellowship u daw kollha li ssegwu fuq YouTube u speċjalment daw kollha li ssegwu wkoll fuq televiżjoni fil-programm tagħna li jxandar kuljum fuq l-ismex ħabejtek. Nixtieq nieħu din l-opportunità dan iż-żmien ta' nsabih, iż-żmien ta' dawl, iż-żmien ta' li jġielek tkun kuntent, li qabadlek ċertu ferħ, naf li fl-istess ħin jista' jkun iż-żmien ta' dwejja u ta' diqa għal xi wħud, speċjalment meta dawk li jinsabu waħedhom, jinsabu m'għandhomx flus biżejjed biex laqas jieklu l-ikla sewwa ta' kuljum u dawk li forsi tilfu eżis tagħhom, rib tagħhom speċjalment madwar is-sena u speċjalment iktar lejl aħħar daw ftit ġimgħat u jien meta niftakru li ovvjament dawk il-persuni eżistana li nozzu nħobbu ħabbewna u dan il-miliet mhux ħajkun magħna. U nista' nifhimkom u ilmu lejtikom saħħa, wens u grazzja speċjali biex jiċċirkundawkom bil-imħabba tiegħu. Bħalissa jiena ħassejt fl-ispirtu tiegħi li għandi nibgħatilkom dal messaġġ biex inkoraġġikom. Iżda saħwa nafu meta nħarsu madwarna li d-dinja għandha minn żmien diffiċli u Malta pajjiżna xejn inqas. Però wkoll waqt li aħna naraw affarijiet li qed jiġu madwarna, speċjalment din pandemija, il-problema challenge, aħjar nsejħilha challenge u sfida li hemm quddiemna, mhijiex sfida li hija quddiem biss lil dawk li jmexxuna fil-gvern, imma l-sfida quddiem dawk kollha li jaħdu ħsieb fil-mediċina, l-infermiera, it-tobba. L-sfida għal kulħadd kemm aħna għax kemmilha li bdiet din il-pandemija bidlet il-ħajja u r-rotta ta' kull wieħed waħda minnha. Però għad baqa' ħafna pożittiv u ħafna varijiet pożittivi qegħdin joħorġu wkoll minnha. Kull sfida li tiġi fil-ħajja tagħna il-mulej poġġa xi ħaġa fina fil-bniedem li kull sfida li aħna niffaċċjaw tqum xi ħaġa ġo fina biex aħna niġġilduha u nelbuha. U permess ta' Kristu u anka l-ispirtu tal-miliet li bħalissa qed nixu fih u li ovvjament huwa komuni huwa aktar frisk bħalissa x'dak huwa żmien qed nixu, niftakru li f'dan iż-żmien aħna qed niċċelebraw Christmas li tfisser tiċċelebra lil Kristu. U meta niftakru fil-ħajja ta' Kristu, ir-re tar-rejiet is-Sultan Slatin, Alla nnifsu Alla li sar bniedem huwa mar fosna Immanuel, baxxa lilu nnifsu u ma poġġiex lilu nnifsu qabel kollox u qabel kulħadd, anzi poġġa lilu nnifsu l-għar u l-inqas u l-iktar baxx u dan għamlu biex jolli lili u lilek. Ġi biex jisalvana minn ħakma ta' dnub, jisalvana minn ħakma tal-infern, jisalvana biex aħna ma nintilfux u mmorru fl-abissi tal-infern u jisalvana minn kull skjavitu ieħor spirituali, mentali u fiziku u morali. U f'dan iż-żmien speċjali ejja napprezzaw dak kollu li għandna ta' ġid madwarna, napprezzaw is-saħħa li għandna, anke jekk għaddejna minn Mart imma nirringrazzaw l-Alla li ħriġna minnu u għal dawk li intom morda, taqtawx qalbkom għamlu koraġġ. Il-mulej ħobbok, il-mulej jaf minn int u jaf fejn int u kull bajrit hija sejħa tiegħek sempliċi minn qalb il-karba ta' bint iben li jsejjaħ il-missier li huwa mibni mimli għena ġid u mħabba u volontà tajba. Dan iż-żmien aħna niftakru t-tħabbira tal-Anġli meta deru f'Betlehem u qalu paċi fl-art lil bnedmin tarrida tajba. U dan il-messaġġ huwa għall-insara, għall-Kristjani Kattolċi, għall-Protestanti Evanġeliċi u għal dawk kollha tarrida tajba. Però wkoll għal kulħadd. Għax jiena nemmen li kulħadd jixtieq li jkollu ħajja komda, ħajja tajba, ħajja ta' prosperità, ħajja ta' paċi. U dak mhux jiena u inti biex nixtiequh aħwa, għażiż aħwa ma l-mulej jixtiequ għalina. Infatti niġwanni, kapitlu 1, vers 1 sa 2,
Giovanni e il metmi di scipli e dell'om. E lo din li jene nitlo pali kon ishti alik, li jarrida tal messir, li medda tal mule alik, li jinti kollok saxha fġismek u li fkollox kollok il-ġid. Bl-Inglis, in everything it goes well with you, għax din jarrida tal messir alik, ekk iktar maruhek tistana u tikber u kollok timmatura spiritualment. U f'dan iż-żmien, ovvjament għal dawk kollha li huma ġenwinament ta' Kristu u l-miliet mhuwiex l-unika darba li qed niftakru f'Ġesu, imma l-miliet huwa għal darba oħra biex nerġgħu nġenndu u nerġgħu niftakru li l-ikbar sejid tas-sidin kollha, l-ikbar sultan fuq is-sladan kollha, ġi umilja lilu nifsu, baxxa lilu nifsu u sar xejn u sar l-inqas fostna. U għalhekk eżi saħwa f'dan iż-żmien nixtieq nagħti t-tislima tagħkom il-Maltin Mawtin kollha. Li matul iż-żmien, matul is-snin, matul is-sena, ovvjament aħna ngħaddu minn ħafna affarijiet u nies pubbliċi li nisimgħu mhux dejjem naqblu magħhom u bħalma ovvjament mhux kulħadd nejjem jaqbel miegħek. U hija aċċettabbli u dik hija s-soċjetà demokratika, dik l-ekwalità vera li aħna nonoraw u nirrispettaw l-opinjoni ta' kulħadd, però jekk jista' jkun nagħmlu dejjem b'rispett u b'imħabba u kulħadd fil-libertà tiegħu. Dan ukoll dan iż-żmien nixtieq nużaha biex nappella lil Maltin Mawtin kollha l-awtoritajiet biex nestendu ħsibijiet ta' pożittività, ħsibijiet ta' mħabba, ħsibijiet li nixtiequ l-ġid li xulxin. Faċli tħobb il-min uħobbok hekk jgħidilna Ġesu. Imma aħna m'aħniex imsejħin biex nħobbu biss dawk li ħobbuna, imma nħobbu wkoll dawk li jobaduna inkella. X'in sara nisfera? Ftib ta' nsara nkunu jekk aħna nħobbu biss li nħobbna. Anka l-pagani jgħid il-mulej, dawk li m'għandhomx il-lalla wkoll ħobbu li nħobbu. U aħna nħobbu li xi xi nirrispettaw xi xi. U bla mistħija fejn ma naqblux ma' xi ħadd, ma naqblux sempliċiment. Imma bħalma jgħid il-mulej, ħobbu li xi xi, ħobbu li l-edewa tagħkom. Però imkien ma jkmandana bil-fors naqblu ma' kull bniedem. U naħseb hija impossibbli, anke tnejn l-iktar maħbubin li jiżewġu ma jagħmlu wkoll, ma jagħmlux kollox, anke aħna jgħidu l-imsar li ngergu ġewwa fina aħseb wara. Imma f'dan l-ispirtu ta' miliet, f'dan iż-żmien li qed niċċelebraw it-twelid ta' Żieda Ġesu Kristu, ejja nestendu ħsieb, nifqu ħsieb, nagħmlu ħsieb, jaf ħsieb fejn inti. U għamel ħsieb ta' talba, itlob għal Maltin, għal Awċin kollha, itlob għal familja tiegħek. Itlob għal-mexxejja tagħna rilevanti jekk inti taqdex magħhom jew le, jekk inti tissapporti l-istess kulur politiku jew le. Però il-mulej jgħallimna biex aħna nitolbu għal dawk li huma fuqna, biex hekk nistgħu nkunu ngħaddu ħajja ta' paċi u tajna u rizq. U meta aħna nitolbu għal dawk li weġġawna u nitolbu għal dawk li ma naqblux magħhom u viċi versa ma jaqblux man, dak inkunu aħna qed nattiraw il-barka tagħna fuqna sew personali u sew fuq livell nazzjonali. Nixin appella l-autoritajiet li jena nemmen u rrit nemmen li il-maġġoranza kollha tagħkom u jalla kollha kemm minnkom tixtiequ l-ġita l-pajjiżna u tippruvaw taħdmu biex tagħmlu mill-aħjar biex taraw il-pajjiżna minn kulħadd immur il-qudiem. Nixin appella lill-awtoritajiet, President, Prim Ministru, Kap tal-Oppożizzjoni u kapijiet kollha dawk kollha li għandkom influenza fuq dan il-pajjiż b'xi mod jew ieħor biex ma tistħux titkellmu fuq Ġesu. Ma tistħux tinkoraġġu l-poplu biex jitolbu jersqu lejn il-mulej. Nfakkarkom jintom stess meta ħadtu l-ħalfa tagħkom fl-uffiċċju tal-President biex intom tieħdu l-kariga ta' ministru tagħkom, intom ma stħajtux tibgħu s-salib. Truth can be blamed, but can never be shamed. Ġesu jgħidilna li jekk aħna nistħu minnu f'din il-ġenerazzjoni ħażina, hekk ukoll jistħu minna u għoddim il-missir u lanċu tiju. Jalla mannix għalfejn kumnu, għalfejn nistħu, għassawa, għandak li huwa taġid, għandak li huwa Kristu huwa simbolo tal-imħabba, simbolo tas-sewwa, simbolo tal-paċi. Manna għalfejn qatt nistħu nsemmu l-Ġesu u bl-għajnu tal-Ispirtu Santu nipprovaw nibħetaw l-Ġesu u fejn qasna nindmu u fejn naqasna nħadd ieħor nestendu l-grazzja ta' maħfra. Għax jekk aħna wkoll nixtiequ li Alla jaħfellilna. U nixtiequ wkoll nagħmel appell l-awtoritajiet li naf li bħalissa qed jagħmlu ċertu miżuri fuq rigward
post jiet fejnandum jidħlu jew ma jidħlux ċertu nies jekk għandhom xi vaċċin jew le, infakkarkom li itolbu biex il-mulej nixxikkom jagħtikom l-erf għax meta ddejna dak iż-żmien f'pajjiżna ikrah li ristoranti, coffee bars, barijiet u postijiet oħra kienu maluqin, żdiedu n-nies b'depressjoni, żdiedu n-nies żdiedu s-suċidi, sfortunatament, u żdiedu l-problemi, itfarku iktar familji, itfarku iktar żwieġijiet, dawk li kienu qed jiġu maqla abbużati u magħluq f'darhom ġew abbużati iktar. Jiġifieri jiena nifhem u nħoss kompassjoni u nipprova nifhem billi nipoġġi lil nifsi f'sitwazzjoni ta' dak li jkun li naf li mhux faċli jitmexxi pajjiż u għalhekk nitlob biex il-mulej jitfa' li spirtu ta' għarfien, spirtu ta' rivelazzjoni, spirtu ta' erf li ġej minn għandla fuq il-Prim Ministru, il-President, il-Ministru tal-Edukazzjoni, il-Ministru tal-Medicina, il-Ministru tas-Saħħa u il-Ministru kollha li jmexxu pajjiżna u l-kapijiet kollha sew kap tal-Oppożizzjoni u anke partiti oħra, partiti żgħar oħra li qed jitilgħu biex f'dan iż-żmien aħna nkunu l-eżempju li nistgħu naħdmu flimkien, mhux bil-fors dejjem naqblu flimkien, imma nistgħu xorta nħobbu lil xulxin u nuru rispett u dinjità. Eżgħa saħħa dan huwa l-messaġġ tiegħi għalikom, inħeġġitkom itolbu xulxin. F'dan il-miliet itolbu flimkien inaqdu familji bejnietkom, iftħu l-Iskittura, iftħu l-Vanġelu, aqraw l-istejjer tal-miliet. La tħallux dan il-miliet jgħaddi u ma nkunux għamilna riflessjonijiet sani u serji u ġenwini qudiem il-mulej. Inħeġġitkom għal dawk kollha insara biex tinaqdu fil-ġemgħat tagħkom, Knejjes Kattolċi, Protestanti, Ortodossi, Evangeliċi, Pentekostali, inaqdu fil-Knejjes tagħkom u jtolbu u napprezzaw da' żmien. Il-mulej jagħtikkom żmien sabiħ sew qabel il-miliet, waqt il-miliet u wara l-miliet, iftakru dawk fostna li m'għandhomx biżejjed x'jieklu, dawk li m'għandhom bżonn biżejjed, dawk li m'għandhomx biżejjed x'jilbsu, u ftakru dawk li qudin weħdhom. Iftakru dawk li qudin weħdhom. U aħna bħala Maltin, fl-Atti tal-Apostli kapitlu 28, meta Pawlu ġie f'pajjiżna, Pawlu qal li sab il-Maltin kienu ġenerużi u kienu qalbhom miftuħa u kienu welcoming ħafna. Ejjaw dak il legacy li għanna, patrimonju li għanna, dik l-onur li aħna nejdu li aħna Maltin, aħna welcoming u qalbna miftuħa biex nilqgħu il-barrani u nejnu lill-barrani sewwa. U nejnu u jista' jkun il-barrani mhux mill-Afrika tagħhom jew mill-Indja jew mill-Pakistan, il-barrani jista' jkun dak ta' faċċata ta' tel tiegħek. Tal-istess kannaġġon, tal-istess twemmi u tal-istess kulur. Però ftakar bħala nsara qiegħ niftakru li aħna għandna nkunu bħal Kristu, nixbħu lil Kristu segwaċi lil Kristu. Inneħħu kull rabja, inneħħu kull frustrazzjoni u niftakru. Ġesu qalilna la titħasbu xejn, la tħabblu raskom xejn. Toqgħodux tinkwetaw għall-għada u għall-pitana, imma ħudu ħsieb illum, illum tiġi għandu biżejjed x'taħseb fih u nafdaw fil-mulej. Afda fil-mulej illum. Wara li tara dan il-video, għamel daqsxejn inventarju spirituali, ringrazza l-mulej li mitalik, ringrazza l-mulej li mis-sema alla li jista' kollha ġi u sar ġisem u sar bniedem huwa mal-fostna, irringrazzjah u itlob għal xi ħadd. Il-mulej li Spiritu Santu jnebħek għal minn għandek titlob. Ma niddejjaqx bu miljard bu miltani ilkom biex tgħidu tal-balija wkoll u titolbu għal dawk kollha li f'dan iż-żmien ukoll qed jiftakru f'Ġesu. Aħna familja waħda umanità, familja waħda Maltija u familja waħda fi Kristu. Il-paċi magħkom, jalla dan il-messaġġ jagħtikom kuraġġ u jpoġġilkom naqa' xejn ferħ ekstra ma' dan iż-żmien sabiħ tal-miliet. U jalla l-mulej poġġi u jitfa' d-dawl tal-grazzja u mħabba fih. Għadhom kollha li jintom bħalissa tinsabu waħidkom intaqlin, ftakru li Ġesu jgħidilna. Ejja għandi jintom li tinsabu imħabtinhom taqlin. U jiena nagħtikom il-mistrih. Il-mistrih ta' qalbhom. Dan huwa l-akbar messaġġ. Din ħajja xi darba tgħaddi u xi darba aħna ħanaddu għall-ħajja li jmiss. Fejn ħad tkun inti?
għazelin ġesu. Ġesu għazelin l-ek tġa. U dan il-milieta tifakrek, binti, ibni, jien għazeltek. Il-paċi maqom. Il-milieta tajjib. Happy Christmas.